Buonasera, buonasera, buonasera. Lazio xejn, Inter tnejn. Nibda billi ngħid il-haters u l-Juventini +4 pipi piġama sodda. Number 2 li rrid ngħid sarri baj mur bil-qiegħda u qod hemmhekk. X'ngħidu? U number 3, grazie ragazzi, għaliex din ir-rebħa kellna bżonna daqs il-ħobs u l-ilma. Wara d-draw li ġabu nhar il-ġimgħa l-Juventus, kien fundamentali li nġibu it-3 punti fil-logħba tal-lum. Inter illi batejna ħafna saħansitra sakemm ksibna it-tieni gowl dak tat-Titus Turam għaliex il-Lazio kellhom l-inizjattiva għal ġiet tan-nogħod tista' tgħid. Iżda bqajna sodi u irnexxielna niskurjaw l-ewwel grazzi għal Lautaro Martinez illi approfitta mill-żball ta' Maruzic, ringrazzjak Adam Maruzic, one of us, biex tefa' ġewwa u forsi għal daw kollha bdew jistaqsu x'kien hemm miktub fuq il-flok ta' Lauti mal-gowl. Martinez kellu l-kliem forsa Baja Bjanka, apparentement kien xi maltempata atlet 13 persuna ġewwa Baja Blanka fl-Arġentina u għaldaqstant Lauti xtaq jagħti dedika dawn imsejkna illi kellhom din it-traġedja. Il-Lazio daħlu fit-tieni taqsima u mill-ġdid reġgħu kellhom l-inizjattiva sakemm kontra-attakk il-ballun jasal għand Barella isib il-Turam waħdu li kien bravu illi skur irnexxielu wkoll isib spazju vojt ballun il-Turam u ġewwa u bekk l-Inter riġna minn Ruma bi 3 punti importanti illi wkoll temmew is-seħħta li kellna fl-Olimpico għand il-Lazio ovvjament kemm ilu Simone Inzaghi coach fejn darbtejn tlifna li ta' wieħed għalkemm biex nagħmel parentesi ma rridux ninsew li fl-ewwel sena ir-rati dardara. Għal min jiftakar dak il-famuż video li kont ħriġt ir-rati l-korrot tistgħu issibuh fuq YouTube. It-tieni net it-tradizzjoni żni negattiva li kellna mal-Lazio ġo Ruma fil-logħbiet tal-miliet fejn dejjem tlifna dik issa inkisret ukoll għall-grazzja tal-Alla. U kif qed ngħidu issa ġejna 4 punti fuq kulħadd u kien importanti anzi inżid ukoll illi huwa importanti issa li mmantnu nkabru dal-vantaġġ għax issa ma rridux ninsew ħaġa. F'Jannar se jkollna logħba nieqsa mal-Atalanta minħabba s-Super Cup, se jerġa' jidħol dak il-misħu ta' Sterisk u ovvjament sakemm nirkupraw din logħba il-Juventus probabbli jerġgħu jiġu qrib għaldaqstant huwa importanti illi nżommu dal-vantaġġ u nkella nkabruh. Fattur ieħor li diġà qed jippuntalna Glenn Caruana, fakkart qegħdin live għal min irid jitkellem, huwa kemm ħlisna timijiet kbar barra minn darna. Juventus, Lazio barra minn darna, jiġifieri daw kollha importanti, biss il-Glenn infakru illi l-ewwel nett San Siro mhijiex garanzija għaliex kif kulħadd jaf għandna tendenza nbagħtu f'San Siro. Fil-fatt dis-sena ġa tlifna 5 punti f'San Siro. It-tieni derby away, ir-Roma away u ikollna inqisuhom il-Bologna away ukoll. Jiġifieri u l-Fjorentina away ukoll. Firenze qatt mhu ground faċli. Jiġifieri vera li qed tgħid inti Glenn, imma ejja nżommu frasna illi l-kampjonat għadu twil
u għat medal ħafna xieġri jiena miegħu viżo xorta nibqa' nsostni illi l-kampjonat għall-nisa issa jien ħajntrebaħ fl-aħħar ġurnata. Ma nemmen li għandna biex neħduh. Issa, aħna għamna għal-messagġi li rċevejna, Noel Tabone, ejja ton, għada nistaw nġumu laqwa tim u aħjar bħalissa għax ma niddejqu minnħat, Simon Attart br 4 taħt 0, il-President tal-Interclub Malta u sponsor ta' din il-paġna Marcel Merċiqa, Grande Barella minn assistajja press. Jiġifieri u kien fundamentali wkoll biex illum irbaħna din il-logħba. Bravo Bare. Manuel Gauci, logħba oħra tattikament tajba u qed jgħidilna li hemm ċans li logħba oħra niġu 6 jew 7 taħt 0 imma jidher li Juve Roma fl-aħħar tas-sena Manuel. Juve Roma fl-aħħar tas-sena u ma rridux ninsew li l-logħba ħadd tintlab Turin. Imma nimxu pass pass. Għalissa dawk huma l-messaġġi illi rċevejna. Issa, il-pass li jmiss kif diġà qal tajjeb ħafna Noel huwa il-polots ta' Champions League li għandna għada, sfortunatament se nkunu fit-tieni jurna, konsegwenza tal-li kellna grupp u tfajneħ fil-flashing u tgħidu li tinistilla mhux tinistilla, il-grupp kellu jintrebaħ. Issa, jekk għandkom x'naqaddisin, itolbuhom illi l-urna it-tina jew l-Atletico jew id-Dortmund għax il-bqija Arsenal u Barcellona naraħħa 50-50 il-logħba, it-tlieta l-oħra ma nafx, it-tlieta l-oħra però nista' ngħidilkom minn issa illi wara l-Polozz eżatt jien ħanagħmel video u ħantella r-reazzjoni tiegħi fuq il-Polozz. Iżjed messaġġi għada l-messaġġ ta' Simon qed joġobni jiena. Thuram 7 goals, Leao 3 goals. Voldiri, ma rridux ninsew illi għal xi wħud haters tal-Inter tajjeb ngħiduha haters tal-Inter biex ma ngħidx laqa tal-avversarji tagħna Juventus u Milan, Thuram hu overrated, u mhuwiex a top player biex infakru jiġifieri ma' min irridu nħabtu wiċċna. Thuram overrated. Zitti, Thuram skurja mal-Lazio, Thuram skurja mar-Roma, Thuram skurja fid-derby. 3 logħbiet importanti fejn skurja Thuram u jekk minister żbaljat anke man-Napoli skurja. Zitti, a casa! Odu attenti xi tajdu ħbieb. Jiġifieri, kemm kulħadd għandu l-opinjoni tiegħu per karità, imma il-kamp qed juri xi ħaġa oħra. Eżis haters. Jiġifieri u bibjen darider li nisma' min jgħid Thuram overrated. Għax fil-fatt anki fil-nominazzjonijiet li qed nagħmlu għall-awards tal-Kamra Sportiva. Thuram kandidat għal-rivelazzjoni tas-sena. Altro che overrated. U mhux top player Thuram. Mela, iżjed kummenti. Rudi Kuxkieri. Dan it-tim kull ma jonsu huwa reserve right wing back u reserve attacker għax il-Sanchez bil-kem tottu u Arnautovic ma nafx kemm se jħalli l-frott. Reserve right wing back, jina li reserve right wing back ta' Dumfries komodament jista' jkun Darmian, Rudi. Il-priorità jina li hija fl-attak. Ma naqbel xejn ma' Awżiljo illi qed jgħid li ħajopera għal right wing back u mhux se jopera quddiem. Il-5 attakkant għandna bżonnu. Għajdu li tridu il-5 attakkant għandna bżonnu ħbib tiegħi. Għandna bżonnu. Biex nkunu għedna kollox. Għandna bżonnu. Jekk speċjalment irridu verament nippruvaw l-assalt tal-Ewropa, ma sa dak jiddependi minn għada. Iżjed kummenti, Julian Bonello, proset titkellem sew, grazzi lilek Julian ukoll illi segwina. Karl Pajnis illi minn hawnhekk insellimlu qed tfakkarna li għadna fil-penthouse. Tajba Karl,
Nsellim lek Kyle u fakarkom li ħajkun ma'kom nhar it-tlieta reazzjoni tal-logħba Bologna Roma, is-Sur Parnis. Salvatore Muscat, Zaccani Alman, jew player bomba. Li qed jissemmew Salvatore right wing backs huma Buchanan tal-Bruges u qed jerġa' jissemma Thiago Jalò. Però again, jiena fil-fema tiegħi l-ewwel priorità għandha tkun fuq l-attakk. Il-ħames attakkant. Chris Chantal qed juża wkoll dik l-espressjoni li tant inħobb nuża jiena. Come ġokatura. Imma tinsiex Chris, qed jgħidulna li Turan mhux top player u mhux overrated. Semgħu minni. Kevin Kutajja, naf daw fis-sotja ftakru li Dumfries ma jridx iġedded. Argument favur dawk li qed jemnu li għandna bżonn right wing back, jien ovvjament qed nirraġuna għal fini ta' dal-istaġun. Voldiri, Kevin Kalleja, Felicità, Tony Bonello semmi Teddy Tew ma jena wkoll ma Teddy Tew ma naħseb illi la f'pożizzjoni kompletament differenti minn dik illi għandna bżonn. Issa, appart il-Polot, il-logħba li jmiss hija nhar l-erba' kontra l-Bologna, l-Arpolza li se tiġina fil-Koppa Italja. F'San Siro fejn diġà ħadulna ġuf punti. Minar ifs, wens and buts se ngħidha dina. U qed ngħidha buċċi minn quddiem u bl-aktar responsabbiltà. Inżaghi jekk jogħġbok, inżel full team. Tivvinta turnover nhar l-erba'. Il-logħba tal-Bologna rrida. Jekk trid israħ, sraħ mal-Lecce, għax nemmen li mal-Lecce f'San Siro għandna biex nirfu u nirfu sew. Imma nhar l-erba' full team. Mem skużi, full team. Irridu ninżlu. Kumment ieħor minn Noel Tabone li naqbel ħafna miegħu kemm importanti il-Gowler Sommer illi llum ġab sejf ieħor bil-ħaq. Awgur lil Sommer illi llum għal 35 sena. Iva, Sommer illum kienu kol strumentali f'dan is-suċċess. U Angelo Farrugia li qed jaqbel miegħi importanti li fjanna jiġi attakkant. Għamala sempre. Mela, naħseb li l-kummenti kollha dornihom tal-lejla grazzi wkoll il min ikkummenta f'din ix-xandila diretta illi kellna. Voldir qed nuħu pjaċir ukoll qed nara diversi numri, iżda kummenti Zon Leonardi taħseb dwar Bisek fil-grupp chat minnhom illi nkun jien fiha kellna naqra ta' diskussjoni llum. Bisek jiena lija qed ikun solidu qed jaqdina fuq wara kif innuqqas tal-vari Devraj u Pavard illi nimmaġina li jidħol nhar l-erba' mal-Bologna. Bisek qed jilgħab tajjeb nisperaw li ma jismax minetu u ma jażilx li jab mal-Kamerun imma jibqa' jżomm sod u jittama fil-konvokazzjoni tal-Ġermanja. Il għaliex għandna bżonn ukoll lil Bisek. Ma ninsewx li f'Jannar għandna s-Super Cup. L-ewwel tazza li rridu nġibu d-dar. Infatti Justin Karwana qed jgħidilna wkoll li Bisek qiegħed joqgħod ukoll. Le, Bisek qiegħed jaqdina jena sodisfat ħafna mill-lob ta' Bisek sissa. Illum reġa' kellu logħba tajba Aċerbi minkejja wkoll il-supporters tal-Lazio safrulu. Bravo anke. Le, jiġifieri wirja importanti biex inkomplu il-mixja tagħna lejn it-tieni stilla illi nerġa' ntenni għalissa nibqa' ngħid skudetto għall-ultima ġurnata. Imma għatfadal ħafna xi ntqal, għatfadal ħafna xi ntqal. Mela, jiena min-naħa tiegħi naħseb li dak li kelli xi ngħid qedtu. Jew il-lejla jew għada filgħodu jitilgħu l-aħbarijiet ir-riżultati tad-darts li hemm bħalissa dejn fuq il-pelli l-ġurnata tal-lum. Dan il-video minn ftit ieħor jidħol fuq il-YouTube channel tagħna għal daqstant tinsewx tafsu subscribe u biex ma titilfu xejn mill-kontenut kollu illi noħorġu aħna tal-Kamra Sportiva minn testatej ta' kuljum. Għada xi ftit informazzjoni fuq għada matul il-ġurnata jitilgħu ir-reazzjonijiet tal-Poloz
ta' timi tal-niskola li huma involuti fit-tazzi Ewropej, Voldirjina u Kert għal Champions League, Joseph Magri u Karl Parnis għal l-Europa League. Fil-għaxija mbagħad ikollna reazzjoni ta' Julian Grishti irrekordjata u Oliver Xikluna għall-logħba Liverpool-Manchester United, dura ta' xejn b'xejn proset il-United għat-tattika difensiva li ħarġu bija llum. Jien narakom għall-aħħar program qabel il-waqfa tal-miliet nhar il-ħamis li ġej, voldiri l-erba fit-tmiem Inter Bologna mhux se jkollna live, imma mbagħad toħroġ ir-reazzjoni il-ħamis fil-għaxija fit-8 u nofs live ta' Inter Bologna u biex hekk ukoll nagħlqu il-programmazzjoni tagħna qabel ma mmorru għal break tal-miliet. Jina l-issa se naqaf hawnhekk. Il-lejli tajjeb, grazzi daw kollha li seguna l-lejla u sempre Forza Inter. U nerġa' nfakkar il-haters tagħna erba' minn fuq u għodu kwieti għax ħaj dispjaċikom. Nisperaw. Take care.